F'Ħallija beda r-restawr fuq it-torri ta' Belvedere, torri li mażmien ġarrab xi ħsarat. Il-perit Marka Zoppardi spjeganna kif fil-passat dan it-torri kien jagħmel parti minn ġnien kbir fejn f'nofs is-seklu 19 kien popolari ħafna li jkollok wieħed minn dawn it-torrijiet għaliex kien sinjal ta' preġju kif ukoll ta' bniedem għani. Il-perita Zoppardi spjegalna wkoll għaliex dan it-torri kellu bżonn xogħol ta' restawr. Illum il-ġurnata jinsta f'nofs it-triq. U allura ovvjament it-tniġġis ħalli effett fuqu. Naraw ukoll li qed nibdew ikun hemm ħsarat, partikolarment fil-kolonnat u fil-kapitelli u fl-arkitrejv li fil-blata li hemm bejn kolonna u oħra. U allura nħass il-bżonn li intervjenu qabel ma ssir iżjed ħsara. Fi żjara fuq dan is-sit, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo stqar li pajjiżna ma joffrix biss baħar u xemx, iżda għandu dawn is-siti storiċi li għandhom bżonn jingħataw l-attenzjoni. L-antana huwa li fi żmien li ġejjin nibdew nirkupraw dan il-qasam turistiku li huwa kruċjali għall-ekonomija ta' pajjiżna u postijiet bħalma hawnhekk il-Belvedere ta' Ħallija, it-torri tal-Belvedere qegħdin naraw li jkun post importanti ieħor li jkun jista' jattira iżjed turisti lejn din iż-żona tal-pajjiż.